Il-Gvern issa jaħdem fuq il-ġenerazzjoni li jmiss wara l-bidliet li wettaq biex sewwa il-ħsara tal-imgħoddi li ħallowna naħsbu biss fil-lum. Kien dan il-messaġġ ewlieni li l-Prim Ministru Joseph Muscat qasam mal-folla mdaqsa li marret tisimgħu fiċ-ċentru Laburista tal-Imsida. Matul l-ewwel leġislatura irranġajna ħafna mid-dar sabiħa li kellna bħala pajjiż. U issa nistgħu naħsbu biex lill-uliedna inħallulhom mhux il-problemi, imma nħallulhom il-ġid, inħallulhom l-opportunitajiet. Għalhekk il-ġenerazzjoni li jmiss. Fid-dawl tal-aħbar li ħarġet kif l-ewwel 8 xhur pajjiżna rreġistra surplus ta' 31 miljun euro, il-Prim Ministru kien inklusiv meta saħaq li dan is-suċċess inkiseb ħidma kollettiva bħala poplu wieħed. Jien gburi bil-poplu tagħna, gburi bil-Gvern li mmexxi, għax is-surplus ġibnieh meta naqqasna t-taxxi, żidna l-pagi, żidna l-pensjonijiet, investejna fil-pajjiż. U n-nies diġà qegħdin jħossu d-differenza. Imma qatt mhu biżżejjed. Il-Prim Ministru żamm it-ton umli tiegħu u rikonoxxa li jeżistu familji li għadhom qed jiffaċċjaw sfidi. Saħaq li minkejja naqqasna l-faqar bin-nofs, għad hemm min għandu wkoll problemi minħabba l-kirjiet. Hawnhekk Joseph Muscat sostna li l-Gvern se jkun impenjat biex isolvi l-problemi li ħaddieħor kien jgħid li huma impossibbli li ssolvi. Dawn il-problemi li jidhru llum impossibbli li jiġu solvuti, ħansolvuhom. Kif kienu jidhru impossibbli li nsolvuhom 5-6 snin ilu meta xi ħadd kien jitkellem fuq il-kontijiet tad-dawl, kienu jgħidulkom idrawhom il-kontijiet. Aħna jgħidulkom idraw il-kontijiet orħos, għax orħos ħajibqgħu taħt dan il-Gvern. B'ottimizmu li ma bħalu, il-Prim Ministru Joseph Muscat semma wkoll kif pajjiżna qed jaħseb fil-ġenerazzjoni tagħna ħalli din ukoll tgawdi mis-suċċessi li issa saru parti min-normalità tal-ħajja Maltija u Għawċija. Illum il-pajjiż għax ħadna d-deċiżjonijiet meta kellna noħduhom mingħajr ma bżajna illi noħduhom għax fdajna lill-poplu u l-poplu fadalilna. Illum il-pajjiż mhuwiex mifni mill-ebda tensjoni, il-pajjiż qiegħed miexi b'serenità, qed inġibu riżultati aħjar milli qatt ġibna u qed illestu lil Malta għall ġenerazzjoni li jmiss. Grazzi ħafna.